Il-Kamra tal-Avukati għandha f'idejha xhieda ġuramentata illi jeżisti apparat ta' sorveljanza f'numru ta' kmamar illi fihom isiru konverzazzjonijiet ta' privileġġ bejn il-ħabsin u l-avukati tagħhom. Dan ħareġ waqt briefing illi sar mill-Kamra tal-Avukati stess, fejn Peter Fenek, il-President tal-Kamra, iddikjara li l-uniku mod li l-avukati u l-klijenti tagħhom ikunu rashom mistrieħa huwa billi ssir inkjesta maġisterjali. Fil-briefing kien spjegat li l-privileġġ bejn il-klient u l-avukat huwa dritt sagrosant illi wieħed għandu jħares u bekk il-fatt li hemm allegazzjonijiet illi ġew itteppjati konverzazzjonijiet bejn avukat u klient f'numru ta' kmamar tal-ħabs huwa inkwetanti ferm. L-argumenti li resqu l-qudiem il-Kamra tal-Avukati huwa wieħed li jikkonċerna l-fatt illi Secret Service ta' Malta li huma l-entità li jieħdu ħsieb dan it-tip ta' apparat ta' sorveljanza setgħu semgħu konverzazzjonijiet bejn il-klijenti u l-avukati fil-ħabs. Il-Kamra mlita ċara illi l-Gvern spjega li meta kien ikun hemm avukat il-konverzazzjonijiet ma kinux jiġu rrekordjati sakemm m'hemmx warrant biex jagħmlu dan. Iżda ma nnegax illi s-servizzi sigriti setgħu semgħu il-konverzazzjonijiet jew innega illi hemm numru ta' kmamar illi għandhom apparat illi jissorvelja. Fil-fatt Peter Fenek flimkien mal-Viċi President tal-Kamra Anna Mifsud u s-Segretarju Stefan Camilleri spjegaw li sabiex jidħol apparat ta' sorveljanza fil-ħabs irid ikun hemm warrant minn maġistrat li huwa validu għal 6 xhur u meta dan jiskati jista' jiġi estis. Iżda l-warrant preżenti huwa fuq apparat wieħed biss u mhux fuq numru ta' apparat f'aktar minn kamra waħda. L-avukati spjegaw li bagħtu diversi ittri lill-Ministru responsabbli mill-ħabs Glenn Bedingfield u li rċieva l-istess ittri il-Ministru tal-Ġustizzja Clifton Grima. Fil-kontroprotest li ressa l-avukat tal-Istat fisem il-Gvern ma ġiex innegat il-fatt li hemm apparat ta' sorveljanza f'numru ta' kmamar, iżda ġiet dikjarat li ma sarux recordings. Il-każ kien marraf lill-Kamra nhar 8 ta' Ġunju iżda dawn għamlu r-riċerka tagħhom qabel ma ħarġu dawn l-allegazzjonijiet fil-beraħ. Fenek spjega li sa issa saret laqa bejn il-Kamra tal-Avukati u l-Ministru Clifton Grima iżda l-Ministru responsabbli mill-ħabs Glenn Bedingfield ma sejjaħx għalihom. Min-naħa tagħhom il-Kamra tal-Avukati appellaw sabiex brabta ma' dan il-każ issir inkjesta maġisterjali biex jiġu stabbiliti l-fatti u huwa inġust li jkun hemm każ wieħed biss investigat internament u ċoe il-każ tal-Internet Connection li kellu tal-maksar imma mbagħad dan il-każ li jaffettwa l-priġunieri kollha mhux jiġi investigat. Intant l-avukati biħġarhom imxew mal-istrajk li sar matul il-jum ta' tnejn fil-qorti fejn spjegaw illi anke l-maġistrati u l-imħalfin ikkoperaw mal-avukati illi jażlu li jagħmlu l-istrajk. Sa issa il-Ministru responsabbli u ċoe Glenn Bedingfield għadu siket fuq dan il-każ. Għajr il-kontroprotest illi jagħmel permezz tal-Gvern tiegħu għal protest illi ddikjarat il-Kamra tal-Avukati.